La, l-għuna ta' xinti jkollok guilt trips. Jibbar, ġifiri, ġemma l-oħra ċempi l-neighbors għallu l-em raġel jidu għot fil-karozza xi 3 xhur. Jekk fl-istess pjazza ikun hemm iswed, rie, da ġin it-tninna kull mawġa. Astemmi. Kull ma' differenza l-pjazza, l-gazzetta, il-kulur. Ma ta' niltaqa' magħhom ninduna li mhumiex monstri. U ma nasab indunaw li minix monstru laqqas. Qalbi se ssir frak, meta x'mandekx tarafni, taħseb li minix niġi narak. Dak jew droga. U ta' 7 snin it-tifel kien iġalu jinjattaħ. Darba fil-ġimgħa tagħmel u kont mmur tajdin ġakilt. U l-lum naf li ma kienx kun kielet. Mux faċi tħallini braklim ta' ma weħil tax. Peppja Zoppardi, il-mistieden li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.